L-eks segretarju tal-Affarijiet Barranin u Ministru għad-Diviża Ingliż Lord Carrington miet fl-età ta' 99 sena. Dak li meta staqsuh min kien l-aktar negozjatur diffiċli li qatt tiltaqa' miegħu, Carrington pront weġibhom minn tof ta' Malta. Lord Carrington għandu rabta ma' pajjiżna. Kien hu li f'isem il-Gvern Ingliż innegozja ma' Mintoff u fl-1972 ġie ffirmat ftehim li kien jara li f'Marzu tal-1979 l-Ingliżi jħallu darba l dejjem il-bażi militari f'Malta. Ta' snin li kien fadlilhom hawn Malta, l-Ingliżi kienu ntalbu jħallsu ferm aktar minn dak li kienu jħallsu qabel, 14 miljun lira sterlina fis-sena. Lord Carrington kien l-unika membru li kien fadal ħaj li serva fil-kabinett ta' Winston Churchill. Huwa kien irreżenja mill-gvern ta' Margaret Thatcher fl-1982 wara l-invażjoni tal-qawwiet Arġentini waqt il-gwerra tal-Gżejjer tal-Falkland. Lord Carrington anki serva bħala Segretarju Ġenerali tan-NATO bejn l-1984 u l-1988. Kellim mal-Gvern Ingliż wara s-soba l-mewt ta' Carrington li ta' servizz impeccabli lil pajjiżu.